Professor Kassar, l-ewwel nett nixtieq nirringrazzjak talli lqajt din l-istedina biex tiġi hawnhekk u tkellimna ftit dwar il-kantilena għalkemm mhux b'mod dirett, però b'affarijiet li huma relatati mal-kantilena. L-ewwel mistoqsija li xtaqt insaqsik hija taħseb li Pietro Kaxaru permezz tal-kantilena rid jipprova lil Malti ma kienx biss lingwa tat-taħdid iżda lingwa li setgħet tinkiteb u tieħu l-pożizzjoni tagħha bħall isqalli u l-Latin li kienu lingwi użati uffiċjalment fil-kitba fi żmien il-Medjuevu? Personalment ma naħsibx li fis-seklu 15 meta kien qed jikteb Kaxaro kellu fi ħsieb illi il-lingwa itija perspettiva nazzjonali kif nifhmu biha llum, jiġifieri jiena naħseb illi iktar minn kollox hija mod ta' espressjoni u allura dana huwa Malti jgħix hawnhekk bniedem tal-lokal u għalkemm kien edukat, jiġifieri jfisser li kien jaf bla dubju jikteb bil-Latin anke l-fatt li kien notar fil-fatt juri dan u studja u allura anke jaf bl-isqalli u jaf forsi b'xi ħaġa oħra wkoll b'xi lingwa oħra wkoll, imma jibqa' l-fatt li meta jesprimi ruħu jħoss il-bżonn illi jitkellem u jesprimi ruħu bil-Malti. U jiena naħseb illi dak huwa l-punt fundamentali li rridu nħarsu lejha din l-affari ġifieri. Punt ieħor li xtaqtek titkellem dwar huwa fi żmien il-Medjuevu nafu li kienet prattika komuni li l-letteratura l-aktar il-poeżija kienet tiġi reċitata fil-pubbliku biex speċi tagħti pjaċir lill-udjenza li dak iż-żmien kienet illetterata wkoll. Għalkemm il-kantilena ta' Kaxaro hija kompożizzjoni miktuba. Taħseb illi setet kienet titkanta jew tiġi reċitata u forsi Kaxaro semaħħa u speċi jiddeċieda li jiktibha? Ma hemm ebda evidenza li Kaxaro ikkopja minn xi ħadd ieħor, jista' jkun illi ikkomponija hu. Però jidher jien hekk naħseb ukoll ġifieri li kkomponija hu. Però jidher illi dan il-fenomenu illi tiġi kantata u fil-fatt għalhekk naħseb illi hija magħrufa bħala kantilena, hija kantilena xi ħaġa li tkanta għanja. X'inhi għanja? Aħna llum il-ġurnata għandna l-għana. Ġifieri l-għana qiegħda hemm biex titkanta. Jiena nqisha mhux wisq differenti, ġifieri qed nagħmel issa forsi tqabbila daqsxejn waħda forsi li tidher daqsxejn waħda mhix xejn il-bogħod mir-realtà, però jiena naħseb illi qisek qed tikteb il-lyrics ta' kanzunetta illum u inti tmur u toqgħod kanta, jiġifieri. Ovvjament il-mod kif tkanta il-kanzunetta kif tipprepara l-lyrics illum huwa differenti ħafna milli kif kienu jagħmlu dak iż-żmien, però jibqa' l-fatt illi jidher illi il-kant kien xi ħaġa li kien assoċjat ħafna mal-poeżija fl-antik u evidenza ta' dan naħseb illi tista' tmur lura anke fi żmien l-Odissea jew l-Iljada ta' Omeru stess li jidher almenu hemm min qiegħed jissuġġerixxi li dawn kienu jitkantaw. Issa dan qegħdin nitkellmu fuq perjodu li huma diversi mijiet qabel Kristu fi żmien il-Griegi u fi żmien Griegi arkaiċi ġifieri, mhux fi żmien Griegi klassiċi. Imbagħad għandek fattur ieħor. Għandna evidenza pereżempju tal-istejjer li hemm Iceland u anke Iceland għandek l-istess sitwazzjoni, ġifieri daw kienu Vikingi u nafu li daw il-Vikingi ovvjament Iceland iżimha magħha din huwa post mimli silġ, kienu jqattaw ħafna xhur ma jistgħux prattikament jagħmlu xeħlif jgħixu flimkien isajru u jagħmlu affarijiet u jieklu u jirrextaw l-istejjer u l-kant flimkien u allura hemm bis-saħħa hekk Iceland għandhom ħafna dettalji ta' dawn l-affarijiet. Evidenzi oħrajn illi kien ħareġ bihom Pari fil-żmien fil-bidu tas-seklu 20 juru wkoll sitwazzjoni simili f'dik li dak iż-żmien kienet il-Jugoslavja, illum tiġi l-naħat tal-Montenegro postijiet minn daw. Fejn ukoll hemmhekk għandek in-nies illi huma rajja essenzjalment
U ir-rajja l-istess kienu jqattaw ħafna żmien fi transumanza, kienu jqattaw ħafna ħin man-naċ u mal-merħliet mal-mos tagħhom, u ovvjament hemmhekk ċirkostanzi bħal daw x'ħajqogħdu jagħmlu daw. Allura speċi kien ikollhom ħafna ħin għad dispożizzjoni biex joqogħdu jirrextaw, jkantaw, jqablu u jagħmlu affarijiet minn daw. Dina aħna ħafna drabi fis-soċjetà tal-lum forsi ninsew fattur fundamentali illi aħna tant aħna bombardjati b'kull forma ta' media, għandna mobiles ma jqfu qatt idoqqu eċemplu, għandna telefons fissati jew tad-dar il-ħin kollu għaddejjin, emails, internet, issa saru Facebook u Twitter u qasna x'fatta. Tant hemm minn dal-affarijiet, ġifieri bej it-television u bejek u ħin kollu kulħadd jiġri, illi aħna m'għandniex ċans. Laqqas niklu flimkien u allura qasadna nitkellmu kważi. Ir-riżultat ta' da xi ħaġa bħal mija l-poeżija, bħal huwa l-kant, m'għadux xi ħaġa kollettiva, aħna qegħdin nitilfu punt fundamentali illi allura qed ninsew illi daw in-nies kienu jkollhom ħafna ħin għad dispożizzjoni tagħhom u allura daw in-nies kienu jgħixu ħafna flimkien u allura kienu jesprimu ruħhom billi jgħannu u billi jagħmlu affarijiet minn daw. Jiena naħseb illi importanti ħafna li nifhmu il-kuntest soċjali tagħhom daw it-tip ta' letteratura. Għax dik hija waħda mir-raġunijiet il-letteratura mhix magħmula biex imbagħad tinkiteb fi ktieb ħalli mbagħad ikun hemm xi ħadd jixtri l-ktieb u joqgħod jaqra waħdu d-dar qabel jorqod fis-sodda pereżempju jew xi ħaġa ta' dal-mod, imma pjuttost kienet xi ħaġa kollettiva li jieħdu pjaċir biha bħala komunità, bħala grupp ta' nies. Speċi tittajt inti tpoġġi lilek innifsek lura fi żmien sabiex inti tifhem essenzjalment kif kienu jirreċitaw dawn il-poeżiji, mhux speċi kemm taqbad illum naqraw poeżija u waqafna hemmhekk, dawn kienu letteralment parti mill-ħajja tagħhom, speċi qisha wkoll il-poeżija. Bla dubju ta' xejn, il-poeżija kienet mod ta' espressjoni ta' nies li mhux neċessarjament ikunu letterati kbar, mhux neċessarjament, u dan ħafna drabi aħna ninsew li l-Homo sapiens, anke jekk ma jafx jikteb, anke jekk hu illetterat, dan għandu l-emozzjonijiet, ix-xewqat, il-karatteristiċi tiegħu jew tagħha bħala persuna. U jiena naħseb li dak hija fundamentali li inti tara persuna il-bniedem fil-komplessità kollha tiegħu jew tagħha. Allura inti trid tapprezza il-bniedem anke l-emozzjonijiet. Aħna pereżempju nibku, nitqu, nieħdu pjaċir, niddejqu. U x'inhi l-poeżija? Għaliex tikteb il-poeżija? Mhux għax aħna għandna daw il-fatturi umani li kultant inħalluhom element ta' espressjoni, ġifieri jiena lija kważi fil-istat naturali tal-affarijiet il-poeżija hija safety valve. Fil-każ ta' Petru Kaxaru pereżempju, dana jidher li waqatlu d-dar u qiegħed jibki għal fatt li ħakedda dan biex naħsumi li ħakedda biex ibena d-dar u issa waqat u allura la waqat ovvjament naħseb ħadd ma jieħu pjaċir, jiena naħseb illi jien naf hekk itmur in-nies ta' sentejlu għaw viċin tagħna l-Abruzzi kellhom terremot waqgħu ħafna djar, naħseb illi jekk niltaqgħu issa dal-aħħar kellna lill-Ġappuniżi wkoll. Jekk naħseb illi niltaqgħu ma' xi nies minn daw u nkellmuhom fuq l-emozzjonijiet tagħhom meta raw darhom taqa'. Naħseb aħna irid titgħaddi mill-esperjenza biex tapprezza. U dan huwa fattur uman li huwa fundamentali meta nidħlu fil-humanities. Aħna fil-humanities fis-sens kollu tiegħu, ġifieri l-art, il-letteratura, l-mużika, l-istorja kollha, ġifieri fil-kuntest kollu tagħha. Jekk aħna nitilfu l-aspett uman, tlifna l-aktar ħaġa essenzjali mill-istudju tal-humanities tal-arts, naħseb jien. Nibqgħu fuq l-istess xenarju. Meta f'Malta il-prattika kienet li l-poeżiji wkoll jiġu reċitati fil-pubbliku jidher ukoll li kienet ċaġa komuni fil-Medjuevu. Fil-fatt inti wkoll għamilt referenza għal żewġ poeżiji ta' Tommasio de Abrami li kien għallim tal-grammatika tas-seklu 16, ta' żewġ poeżiji li kienu jitkantaw mit-tfal fit-toroq tal-imdina. Kif ukoll sitwazzjoni simili kienet isseħħ ukoll fi Sqallija
fej Helmut Koinsberger ipproduċa għanja li kienet titkanta wkoll fit-toroq ta' Palermo wara l-karestija tal-1591. Inti tara xi konnessjoni bejn dawn iż-żewġ prattiċi kemm f'Isqallija kif ukoll f'Malta? Jiena naħseb li l-iktar ħaġa importanti li il-fatti li semmejt inti juru jikkonfermaw dak li għadni kemm għadt. Jiġifieri, di hija xi ħaġa meta inti għandek ġuħ u n-nies letteralment qed imutu bil-ġuħ fl-1591 dak li eżattament ġara Palermo u rrid ngħid ukoll illi sena wara għaddejna mill-esperjenza Malta u min jara d-dokumenti tal-perjodu jaf li minix qed nivvinta hemm referenzi għal fatt illi sabu kien hemm nies mejtin fi triq. Jiġifieri tista' timmaġina Malta llum, jiġifieri aħna diffiċli biex nifhmuha. Nies mejtin immaġina għaddej minn xi triq prinċipali tal-belt inti u tara nies mejtin fi triq għax mitu bil-ġuħ. Diffiċli biex nifhmuha. Dana mhux għax kien hemm xi diżastru partikolari naturali fejn naf xi terremot jew hekk, imma dinha minħabba l-ġuħ. Iwa tajtiva forsi f'xi post tat-tielet dinja llum din il-biċċa xogħol di sitwazzjoni bħal di forsi għadha teżisti, imma aħna hawnhekk ma naħsibx li għandna dit tip ta' esperjenza. Meta inti ikollok karestija, meta jkollok ġuħ kbir u n-nies qed imutu bil-ġuħ, jista' jkollok xi ħadd sofistikat biżżejjed biex jikteb xi ħaġa. Meta teliba l-karestija u tifraħ, dan huwa ferħ ta' veru għax inti ħrixt minn problema ta' veru li tista' toqtlok. Di bħal meta kien ikollok il-pesta inti, l-istess il-pesta kienet toqtlok. Meta inti għaddej minn estremi ġifieri li inti tista' tmut, tista' ma tibqax tgħix. Allura il-poeżija f'dal każ ħa toħroġ bħala mod ta' espressjoni awtentiku ġenwin u li inti verament tħoss in-neċessità li tesprimi ruħek b'dak il-mod. Fil-każ ta' Koenigsberger u anke fil-każ ta' Tommaso de Abrami, għandek l-istess sitwazzjoni, dawn huma nies illi huma nies naturali, nies bħalek u bħali ġifieri, aħna sfortunatament kultant min jaqra d-dokumenti ma jirrealizzax u ma jifhimx biżżejjed li dawn huma nies bħalna. Sabiħ li tara d-dokumenti, ma trid tiftakar ukoll li daw id-dokumenti qed jinkitbu minn nies bħali u bħalek u qegħdin jinkitbu fuq nies bħali u bħalek. Allura mekka il-valur tad-dokument jikber ħafna naħseb jiena. Issa biex speċi nagħlqu daqsxejn din l-intervista ġifieri bħala reżumé. Nafu illi bħalma diġà tkellimna fil-Medju allura speċi kienu jeżistu żewġ modi kulturali biex ngħidu hekk biex inqasruhom fi ftit kliem. Waħda li kienet miktuba u l-oħra il-forma mitħatta. Issa x'tista' tgħidilna dwar dan, ġifieri bħala żewġ kulturi differenti waħda minn oħra. X'inkompatibilità kienet teżisti bejniethom dawn iż-żewġ kulturi u x'tip ta' interazzjoni forsi biex nagħlqu tista' tgħidilna daqsxejn kif kienu qegħdin ma' xulxin speċi waħda moħra dawn iż-żewġ kulturi. Mela, inti qed tirreferi għad-distinzjoni li teżisti bejn dik li bl-Ingliż jgħidula high culture, il-kultura għolja, il-kultura sofistikata, il-kultura letterata tan nies li jafu jaqraw jikbu ma' sofistikati ħafna u l-kultura popolari essenzjalment. Issa, tajjeb li ngħidu illi din is-sitwazzjoni ma tantx kienet tieħas dak iż-żmien, ġifieri inti għandek overlapping ħafna ta' nies li huma sofistikati, kolti, però jridu jesprimu ruhom u jitħaltu man-nies. U għandek il-popolin ma kienx ġifieri n-nies li mhumiex edukati ma kienx daqshekk maqtuħ mir-realtà soċjali taż-żmien, kien hemm ħafna okkażjonijiet anke festi u attivitajiet oħrajn fejn daw iż-żewġ tipi ta' nies kienu jiltaqgħu u kienu jitħaltu. Is-sitwazzjoni nbidlet ħafna minħabba l-Enlightenment, iż-żmien id-dawl speċi, fis-seklu 18, meta bdiet toħroġ distinzjoni qawwija bejn dak li huwa l-kultura għolja u l-kultura sofistikata. U għandek il-popolin ma kienx ġifieri n-nies li mhumiex edukati ma kienx daqshekk maqtuħ mir-realtà soċjali taż-żmien, kien hemm ħafna okkażjonijiet anke festi u attivitajiet oħrajn fejn daw iż-żewġ tipi ta' nies kienu jiltaqgħu u kienu jitħaltu. Is-sitwazzjoni nbidlet ħafna minħabba l-Enlightenment, iż-żmien id-dawl speċi, fis-seklu 18, meta bdiet toħroġ distinzjoni qawwija bejn
in-nies edukati li allura kienu ftit li kien elit u sar aktar konxu dal-elit li huwa differenti mill-kumplament tas-soċjetà u l-massa tan-nies illi ħafna minnhom jew ma kinux jafu jaqraw u jiktbu, jew kienu jafu jaqraw ftit u jiktbu ftit kien jiffirmaw isimhom jew affarijiet minn daw. Jiġifieri allura għandek hawnhekk distinzjonijiet qawwin tal-klassi li tikber ħafna. Mela allura sas-seklu 18 din ma tantx kienet daqshekk qawwija, ma jfissirx li ma kienx hemm individwi fi-żmien ta' qabel is-seklu 18 illi ma kienux imneħrhom imxammar biex nitkellmu ċar bil-Malti. Imma għalkemm kont isib individwi ma kien hemm strutturi sħaħ organizzati, ġifieri kont issib nies. Fil-każ ta' Malta, pereżempju, għandek kavallieri jiġu mill-aqwa familji nobiljari tal-Ewropa li daw kienu interessati anke li jitkellmu li jifmu il-lingwa tal-lokal. U għandna ħafna evidenzi tagħhom daw. Nafu li anke grammastri stess kien ikunu jafu bil-Malti, pereżempju, għaliex in-neċessità li tkun taf bil-Malti. In-neċessità li tkun taf bil-Malti biex verament tista' jkollok il-kuntatt u jkollok il-polz tan-nies. Importanti, fundamentali, għax da mhux ħajkelmek mod ieħor, jekk inti kont mur f'xi raħal dak iż-żmien li ma jafux lingwa oħra ħli fil-Malti, ovvjament, biex tikkomunika magħhom daw, ma tistax tikkomunika magħhom la bil-Latinu qas bit-Taljan, jew qas bil-Franċiż, ħatkellimhom bil-Malti u ħajesprimu ruhom bil-Malti. Mela allura dan huwa fundamentali. Meta din is-sitwazzjoni inqatat, Ġifieri bdejna niddistingwu bej iż-żewġ tipi ta' kulturi, għandek id-distinzjoni bejn il-kultura popolari u l-kultura tal-elit. Dina l-iktar li ħarġet fis-seklu 18 meta kien hemm komunità żgħira ta' nies letterati, edukati ħafna, li bdew jieħdu interess li jistudjaw il-kultura tal-poplu. Fil-każ ta' Malta naħseb li jibdija De Soldanis b'mod veru ċar, imma aħna ninsew li De Soldanis għalkemm ġifieri dana oriġinarjament huwa Awċi u allura huwa probabbilment bin ir-raba b'xi mod, però jibqa' l-fatt illi dana kien kanonku hawnhekk ġifieri ġo Malta kien sofistikat immens, sar akademiku tal-Akkademja della Crusca, ġifieri sar membru sħiħ tal-Akkademja della Crusca li kienet Firenze, li kienet diġà kellha passat fl-1750 meta kien jgħixu nofs is-seklu 18. U allura dana kien jaf il-Latin tajjeb, kien jaf it-Taljan, kien jikteb bihom daw il-lingwi. Imma xorta wera interess fil-poplu, allura għandek pereżempju il-famużi dialogi ta' De Soldanis. Fid-dialogi joħroġ il-fatt li hu jagħmel daw id-distinzjonijiet. Jagħmel id-distinzjoni pereżempju bejn diskussjoni bejn żewġ nisa tal-poplu u żewġ nisa li hu jgħidulhom puliti. Il-puliti huma l-elit. Jiġifieri dawk li għandhom mod ta' ħajja li huwa differenti minn tan-nies. Mis-seklu 18 di ċirkostanza qatt ma nqatat, jiġifieri di distinzjoni bejn n-nies sofistikati, jew il-kultura sofistikata u l-kultura tal-poplu, minflok naqset jiena naħseb illi baqgħet hemm u baqgħet qawwija ħafna u forsi bdiet tonqos xi ftit meta l-edukazzjoni terzjarja, speċjalment l-ewwel sekondarji ma mbagħad iktar il qudiem terzjarja, bdiet issir aċċessibbli għal kulħadd. Allura ġifieri din hija realtà li qed ngħixu fiha llum. Ġifieri d-distinzjonijiet illum forsi fuq livell soċjo-kulturali u anke fil-mentalità tal-popolazzjoni in ġenerali ma għadix ħaġa tajba li jiġi xi wieħed u joqgħod jagħmel distinzjoni bej kultura popolari u kultura tal-elit. Għaliex, għax ma tantx tirrifletti tajb, ġifieri dan huwa waħda mill-affarijiet forsi pożittivi tad-demokratizzazzjoni soċjali tas-soċjetà. Dr. Kassar, nirringrazzjak tal-informazzjoni li tajtna.